Issa uffiċjali fit-tmiem din il-ġimgħa ser tasal f'pajjiżna l-ewwel kunsinna tal-vaċċin kontra l-COVID-19 dak ta' Pfizer-BioNTech. L-ewwel kunsinja tinsab fit-triqita lejn Malta wara li l-Awtorità Ewropea tal-Mediċina approvat il-vaċċin ta' Pfizer. Kif tul il-jum ta' tnejn l-esperti tal-EMA approvaw it-tilqima u għaldaqstant issa l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jistgħu jibdew ilaqmu liċ-ċittadini tagħhom minn din il-ġimgħa stess. L-ewwel 10,000 vaċċin mistenni jasal fil-Gżejjer Maltin nhar is-Sibt li ġej sabiex sussekwentament il-ħadd 27 ta' Diċembru fid-9 ta' filgħodu ser tingħata l-ewwel tilqima lill-ċittadin Malti infermier fit-taqsima tal-mart infettiv fi ħdan l-isptar Mater Dei. Fl-istess jum ser ikun qed jitqassam qalb il-frontliners fl-ITU u swali tal-istess sptar li qed jagħtu kura lil pazjenti pożittivi. Sussekwentament fit-28 ta' Diċembru jingħata l-vaċċin lill-istaff tal-kura primarja u ċentri tal-swabbing u l-għada 29 ta' Diċembru it-tilqima tasal Għawdex fl-Isptar Ġenerali. Intant, fit-30 ta' Diċembru l-vaċċin jitqassam qalb l-istaff tal-Isptar Monte Carmeli, Sptar Boffa, Sptar St. Thomas u l-Good Samaritan Hospital. Is-sena 2021 ser tibda bit-tilqima li tingħata lill-istaff u pazjenti fir-residenza San Vincenz de Paul bejn l-1 u s-6 ta' Jannar. Kull nhar ta' tnejn mistennija tibda tidħol fil-pajjiż kunsinna kull darba. Kif Malta mistennija jkollha ma' 500,000 tilqima mingħand Pfizer. Ankollu fil-waqt li mill-1 ta' Jannar ser ikunu qed jitqassmu littri lil kliniċi privati fil-waqt li mis-7 ta' Jannar ser ikunu qed jirċievu l-istedina tal-appuntament tat-teħid tal-vaċċin lill-anzjani li għandhom il-fuq minn 85 sena. Huwa ferm importanti li meta persuna tmur titlaqqam għandha bżonn tieħu l-ittra li tirċievi d-dar flimkien mal-karta tal-identità. Ta' min wieħed jinnota illi il-vaċċin ser ikun qed jingħata fuq żewġ dożi b'21 jum bejniethom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci insistiet li huwa importanti li kulħadd jieħu il-vaċċin minkejja illi dan mhux wieħed obbligatorju. Hija ppreċiżat tgħid li dawk li huma allerġiċi għal xi ikel jew mediċina bħal penicillin jistgħu jieħdu l-vaċċin għajr dawk illi xi darba kellhom jitlu l-isptar għal kura b'xi allerġija qawwija ħafna. Madankollu saħqet fost oħrajn illi tfal ma jistgħux jieħdu t-tilqima kif ukoll nisa illi qed jistennew tarbija. Bħalissa ma hemmx biżejjed clinical trials li huma approvati fuq it-tfal taħt is-16 sena, allura f'dan il-punt li qegħdin bħalissa din mhijiex indikata għal tfal li huma inqas minn 16 sena u għalhekk huma rakkomandazzjoni biex nagħtuhom il fuq minn 16 sena. Barra minn hekk ukoll trials fuq nisa li huma pregnant jew inkella min huma breastfeeding għadhom limitati ħafna. U anke qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni biex persuni li jkun ħadu t-tilqima jevitaw li jinqabdu pregnant għal dawk ix-xahrejn ta' wara. It-tilqima ser tkun qed titqassam maċ-ċittadini fiċ-ċentri tas-saħħa kif ukoll f'numru ta' każi anke fi djar privati. Brabta mat-teħid tat-tilqima ser ikun qed jiġi mwaqqaf il-helpline 145. Intant il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern sostna li sissa m'hawnx sinjal f'pajjiżna tal-varjant tal-COVID-19 illi feċ fir-Renju Unit, madankollu konferma li l-indikazzjonijiet kollha qed juru li dan jittieħed aktar minn norma. Li huwa strain li possibilment jittieħed iżjed mod faċli mill-strains illi kellna sa issa. Mistoqsi minn Net News sabiex jispjega x'inhi r-raġuni li l-imwiet kawża tal-virus tul ix-xahar ta' Diċembru qed jiżdiedu meta mqabbel max-xahar ta' Novembru minkejja li l-każi qed jonqsu, Chris Fern wieġeb b'dan il-mod. Ġeneralment juru jindikaw dak li kun ġara madwar 5 ġimgħat qabel. Ġifieri aħna qed naraw nies illi ħafna minnhom anzjani naturalment illi jitlu l-isptarijiet tagħna u biex joħorġu mill-ITU idumu ġimgħat. Issa jkun hawn min joħorġ fl-ITU għax ifiq u sfortunatament ikun hawn min jitlef ħajtu. Dikjarazzjoni skorretta kif 11 vittma minn dawk li tilfu ħajjithom fl-aħħar 3 ijiem ittestjaw pożittivi dan ix-xahar stess f'inqas minn 3 ġimgħat. Bl-aktar mowta riċenti tkun xejn inqas minn 4 ijiem wara li ġie ttestjat pożittiv.